Il-Gvern ta' Malta diġà qed iħares l-interess nazzjonali fi proċeduri ta' arbitraġġ internazzjonali kontrarjament għal dak li qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni bil-kawża li fetaħ kontra l-Avukat tal-Istat. Hekk wieġeb l-Avukat tal-Istat f'risposta tat-talba ta' Bernard Grech biex il-kawża li fetaħ tinstema' b'urġenza. Dan fil-waqt li ssenjala lil qorti li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ħallef falz u li qed jipprova jiżgwida lil qorti bil-kawża li fetaħ. L-Avukat tal-Istat qal il-kawża li fetaħ il-kap tal-Oppożizzjoni u t-talba l-urġenza hija purament logħba politika intiża li tiżvesti lill-Gvern mill-poteri f'dati lilu. L-Avukat tal-Istat informa lil qorti li ma kienx qiegħed jaqbel li l-kawża li fetħu kontrih il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u d-deputat nazzjonalista Adrian Delija tinstema' b'urġenza. F'risposta tat-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni, l-Avukat tal-Istat ħass li kellu jissenjala lil qorti li l-kap tal-Oppożizzjoni kien ħallef falz f'diversi istanzi tar-rikors maħluf li bih ġiet istituita l-kawża u rrefera l-inkonsistenzi li hemm fir-rikors ta' Bernard Grech u Adrian Delija li ma' konsistenzi l-Avukat tal-Istat enfasizza li ma kienu żball imma dak li deskriva bħala żgwidar strateġiku lil qorti. Ingħad kif kull kawża għandha titmexxa bi speditezza iżda mhux kull kawża timmerita li tinstema' b'urġenza, partikolarment jekk l-urġenza tkun allaċċjata mal-kisba ta' punti partiġjani politiċi. L-interess nazzjonali li Bernard Grech u Adrian Delija jgħidu li jridu jħarsu b'din il-kawża diġà qed jiġi mħares mill-Gvern ta' Malta assistit mill-istess Avukat tal-Istat fi proċeduri ta' arbitraġġ internazzjonali quddiem l-International Chamber of Commerce. Għalhekk huwa ċaru manifest li m'hemm l-ebda raġuni ta' urġenza f'din il-kawża ta' natura purament politika intiża biex tibdel il-funzjoni kostituzzjonali tal-Avukat tal-Istat, tenna jgħid l-Avukat James D'Agostino mill-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat. Il-kawża li fetaħ il-kap tal-Oppożizzjoni saret b'rikors li kien ikkonfermat b'ġurament mill-kap tal-Oppożizzjoni li fih jingħad fost l-oħrajn li l-ogħla funzjonarju tal-Gvern Malti fosthom il-Prim Ministru Robert Abela aġixxew b'ingannu b'kollużjoni ma' Stewart meta wieħed iħares lejn is-sentenza tal-appell u anke tal-Prim Istanza fuq l-isptarijiet konċessi lil Stewart imkien ma jissemma lil Prim Ministru Robert Abela jew persuni li kienu parteċipi f'kollużjoni u anqas tissemma l-kelma korruzzjoni li fuq hija bbażata l-kawża li saret mill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u d-deputat Adrian Delija.